Ir-residenza ta' Vajrita f'Witilajn, waħda minn ta' residenzi li tmexxi l-Aġenzija Support għal persuni b'diżabilità, se tkun qed titwaqqa' u tinbena mill-ġdid b'investiment ta' 3 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità, Anthony Agius De Cielis, qal li flok il-binja preżenti se titla' waħda moderna b'għadd ta' faċilitajiet għal persuni b'diżabilità. Dan il-kumpless ħajkonna budget ta' 3 miljuni, ħanwaqgħuh, ħanerġgħu nibnuh faċilitajiet ġodda u moderni bej wieħed u ieħor ħajdum 3 snin, nixtiequ li jagħmluh qabel aħna ma ppjanat li jdum 3 snin, kull solar ħajkollu fih 8 persuni u d-day center ħajkollu fih pressopoco bej 50 u 60 persuna li jiġu hawnhekk biex jieħdu l-faċilitajiet inkunu qegħdin nofru. Għall-ewwel darba fl-istorja, is-settur tal-persuni b'diżabilità għandu wkoll l-ogħla budget li qatt kellu hekk kif ġew allokati 20 miljun euro. Żieda ta' 4 miljuni u nofs fuq is-sena li għaddiet. Dan juri biċ-ċar kemm id-diżabilità hija fiċ-ċentru tal-politika tal-gvern preżenti. Il-ġustizzja soċjali qiegħda ssir billi għandna ekonomija b'saħħitha u permezz ta' ekonomija b'saħħitha stajna nqasmu l-ġid u s-surplus qiegħed jitqassam f'żoni u ferjas b'saħħithom u tajbin għal ġid tal-poplu tagħna. Agius De Cielis ħabbar ukoll numru ta' inizjattivi oħrajn fosthom it-twaqqif ta' taqsima tal-infurzar fih dan il-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità biex tiġi infurzata l-liġi ta' drittijiet indaqs. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità, Oliver Scicluna, laqa dan l-investiment u qal li dan juri li f'pajjiżna verament qed issir il-bidla li hemm bżonn.